Il-bidliet fit-taxxa fuq it-trasferiment tal-proprjetà kif proposti fil-budget daħlu fis-seħħ wara li kienu approvati l-emendi meħtieġa. L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżvilluppaturi laqet b'sodisfazzjon dawn l-emendi u saħqet dwar l-irwol tagħha biex permezz tar-riforma fuq taxxa finali issir ġustizzja soċjali. Dan f'każi bħal meta koppja tkun temmet l-erusija u jkunu jridu jbieħu l-proprjetà tagħhom. Permezz tal-emendi li daħlu fis-seħħ minn Jannar ta' din is-sena, f'każi ġenwini t-taxxa se tkun ta' 2% minflok ta' 5%. Barra minn dan, hemm ċirkustanzi fejn individwi jew kumpaniji issa se jħallsu 5% minflok 8% kif kienet inizjalment. Dan ifisser li investituri li jkollhom bżonn ibieħu l-proprjetà tagħhom sa 5 snin mill-akkwist u ma jkunux żviluppawha se jħallsu rati baxxi. L-Assoċjazzjoni qalet li l-ħsieb wara din ir-riforma kien li titnaqqas il-burokrazija li fniet din is-sistema. Sistema li għal diversi snin ħallit impatt negattiv fuq l-ekonomija ta' pajjiżna. Fl-istqarrija l-Assoċjazzjoni qalet li leqet ukoll l-inċentivi ta' rata baxxa ta' 3.5% fuq beħ ta' proprjetà fil-Belt Valletta. Inizjattiva li tgħin biex Valletta 18 tkun verament suċċess. L-Assoċjazzjoni suġġeriet li miżuri ta' dan it-tip għandhom ikunu introdotti wkoll għal Gżira Awċija. L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżvilluppaturi saħqet li dawn ir-riformi huma sors biex is-suq tal-proprjetà jkompli jissaħħaħ u jkun ta' kontribut għat tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna.